Fis-sena finanzjarja sal-aħħar ta' Settembru li għadda l-kumpanija Malta Post irreġistrat dħul ta' 37.9 miljun euro. Ammont li jfisser żieda ta' 11.3% fuq is-sena ta' qabel, jiġifieri dak tal-2020 meta l-kumpanija ħadet daqqa minħabba l-effetti tal-pandemija. Id-dħul mill-posta kien l-akbar sors għal din il-kumpanija fis-sena finanzjarja illi għaddiet fejn dan ammonta għal 87% ta' dħul kollu. Dħul ieħor kien mill-iskemi finanzjarji b'rabta mal-COVID-19 li ammonta 0.37 miljun euro. L-ispejjeż brabta mal-operat tal-kumpanija żdiedu b'12.9% jew 35.8 miljun euro. Dan kif anke għollew it-tariffi internazzjonali li l-Malta Post kellha tħallas lill-operaturi oħra, spejjeż relatati ma' merkanzija mibgħuta bl-ajru u s-salarji tal-ħaddiema. Kawża ta' dan il-kumpanija s-sena li għaddiet reġistrat profitt mill-operat ta' 2.48 miljun euro li jfisser nuqqas ta' 12.7% meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Intant il-Malta Post reġistrat 2.35 miljun euro fi profitt ta' qabel it-taxxa. Bit-taxxa mbagħad li ammontat għal 0.95 miljun euro, il-Malta Post rat profit net ta' 1.4 miljun euro. Skont ċifri mill-Malta Post l-assi tagħha żdiedu b'5.6 miljun euro fejn issa dawn jammontaw għal 52.2 miljun euro. Dan anke wara li l-kumpanija komplet investi f'binjiet differenti madwar il-pajjiż biex bekk kont tista' toffri servizz aħjar lill-klijenti tagħha. F'Malta u Fawdex il-Malta Post għandha 6 ċentri, 42 uffiċċju u 26 uffiċċju li jintużaw għal skopijiet ta' posta.